Il-ħadd it-tajjeb, illum 31 ta' Diċembru, il-ħadd fost l-ottava tal-Milied, nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Knisja Parrokjali Sant'Ugustin fil-Belt Valletta. Jikkonċelebraw il-Kappillan Patri Alex Kawki flimkien mal-Provinċjal Patri Leslie Gatt u xi patrijiet mill-Komunità Agostinjana tal-Belt. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Fil-ħadd ta' bejn il-Milied u l-ewwel tas-sena niċċelebraw il-familja mqazza ta' Ġesu, Giuseppi u Marija u nitolbu ħafna għall-familji kollha tagħna f'dan il-jum qaddis, il-jum il-ħadd. Nitolbu biex il-familji tagħna jkunu dejjem bejta ta' għoża, ta' mħabba, ta' ħniena u ta' modrija. Fil-bidu ta' din il-quddiesa jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubiet kollha tagħna, mod speċjali ta' kemm inqasna l-ġenituri tagħna jew inkella ma ħadniex ħsieb xulxin. Int ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek, mulej ħniena. Int kollok tjieba mal-midinbin, Kristu ħniena. Int avukat tagħna quddiem il-Missier, mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewijiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' dieta tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja il-ħna lina, inti tneħħi dnubiet tad-dinja il-qalb tagħna, inti qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej,
int waħdek il-Oli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla int tajtna eżempju mill-isbaħ fil-familja mqazza. Għamel insiru nixpuha fil-virtujiet tal-ħajja tad-dar u fir-rabta tagħha ta' mħabba. Ħaniġu nitennew għal dejjem fil-ferħ ta' darek fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien ġiet il-kelma tal-Mulej lil Abram f'dera u qallu: La tibżax, Abram, jiena tarka għalik, ħlasek ikun kbir ħafna. U Abram qallu: Sidi Mulej, x'se tagħtini, għax se nibqa' bla tfal u l-werriet ta' dari se jkunu Eliezer ta' Damasku. U Abram żied jgħid: Ara, int lili ma tajtnix nisel u għaddej dari se jritni. U ara waslitlu l-kelma tal-Mulej u qallu: Ma jirtekx dan, imma wieħed li ħireġ mill-ġewwieni tiegħek u qatt jirtek. U ħarġu barra u qallu: Ħares sewwa lejn is-sema u wott il-kwiekeb jekk għandek ħila tgħoddhom. U żied jgħidlu: Hekk qatt ikun nislek. U hu emmen fil-Mulej u dan għaddijulu b'ġustizzja. U l-Mulej żar lil Sara bħalma kien qalilha u għamel magħha dak li kien wegħda. U Sara tqalet u wildet iben lil Abraham fix-xuħitu, fi żmien li kien qallu Alla. U Abram semma lill-ibnu li twelidlu li kienet wilditlu Sara Iżak. Il-kelma tal-Mulej. Ngħidu flimkien: Jahwe u Alla tagħna jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Jahwe u Alla tagħna jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Faħru il-Mulej x'għandru ismu, għarfu l-ġnus bla mejjel tiegħu, għannulu u doqqulu x'għandru l-ġubijiet tiegħu kollha. Flimkien: Jahwe u Alla tagħna jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ftaħru bl-isem qaddis tiegħu, tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-Mulej. Ħabirku biex tarfu l-Mulej u l-qawwa tiegħu, fittxu il-wiċċu il-ħin kollu. Flimkien: Jahwe u Alla tagħna jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel fl-ġubijiet u l-ġudizzi tiegħu. Nissel Abraham il-qaddej tiegħu u liet Ġakob il-maħtur tiegħu. Flimkien: Jahwe u Alla tagħna jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu fil-kelma li ta' lil-elf nisel, fil-weda li jagħmel ma' Abraham, fil-weda li ħalef lil-Iżak. Flimkien: Jahwe u Alla tagħna jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. It-tieni qari. Qari mill-Ittra lil-Lut. Ħuti kienet il-fidi li ġelet il-Abram jobdi s-sejħa ta' Alla meta dan qallu biex imur fart li kien se jagħtih bwirt u telaq bla ma kien jaf fejn kien sejjer. Kienet ukoll il-fidi li biha Sara mara mdaħla fi żmien setet titqal għax hija għarfet li ta' kelmtu kien dak li għamlilha l-weda. Kien għalhekk li minn bniedem wieħed li kien tista' tgħid mejjed twildu nies bil-kotra daqs il-kwiekeb tas-sema u daqs il-ramel ta' xatt il-baħar li ħadd ma jista' jgħoddu. Kienet il-fidi li ġelet lill-Abram joffri l-Iżak meta Alla ġarbu
u kien se joffri lill-ibnu il-waħdieni sewwa sew dak li kien ħalu għediet u li Alla kien qallu min Iżak int qad ikollok nisel. Huwa fehm li Alla kellu s-seta saħansitra li jqajjem mill-mewt u fis-sens ta' tixbieħa ħadu ta' bilħaq lura mill-mewt. Il-kelma tal-mulej. Alla fl-modi kellem lill-missirijietna ħafna drabi u b'ħafna manjieri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien huwa kellimna permezz ta' Ibnu. Il-mulej ma'kom, qarem l-Evanġelju skont San Luqa. Wara li għalilhom iż-żmien għall-purifikazzjoni tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, Marija u Ġuseppi ħadu lil Ġesu Ġerusalemm biex jippreżentawh lill-mulej, kif hemm miktub fil-liġi tal-mulej. Kull tifel li jitwieled l-ewwel jiġi konsagrat lill-mulej biex joffru b'sagrifiċċju pargamim jew żewġ bċiċen kif jingħatu wkoll fil-liġi tal-mulej. Ġerusalem kien hemm wieħed jismu Xmun, raġel ġustu tajjeb, li kien jistenna l-farax ta' Iżrael u li kellu l-Ispirtu Santu fuq. L-Ispirtu Santu kien nebħu li ma kien ser jara l-mewt qabel ma jara l-Messija tal-mulej. Mara mela fit-tempju imqanqal mill-Ispirtu u xi ġenituri daħlu bit-tarbija Ġesu biex jagħmlulu dak li kienet trid il-liġi u laqgħu fuq dirajh birek lill-Alla u qal: issa osit tista' tħalli l-qgħaddej tiegħek imur fis-slim skont kemmtek, għaliex għajnej jaraw is-salvazzjoni tiegħek li jien tħejjejt tal-popli kollha dawl biex idawwar il-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Xmun berikom u qal l-ommu Marija: ara dan ser iġib il-waqa u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael, se jkun sinjal li jmeruh u inti wkoll sejf jinfidlek ruħek biex inkixfu s-sibien moħbija fil-qlub ta' ħafna. Kien hemm ukoll waħda profetissa Anna bint Fanuel mit-tribu ta' Aser. Kienet imdaħla ħafna fi żmien. Wara ġbubita kienet għamlet 7 snin miż-żewġa u mbagħad tromlot. Sa ma kellha 84 sena ma kienet titwarab qatt mit-tempju lejl u nar taqdi lil Alla fis-sawm u t-talb. Dak il-ħin stess waslet u bdiet trotħar lil Alla u titkellem fuq it-tarbija ma dawk kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalem. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-mulej, reġgħu lura lejn il-Galilija fil-belt tagħhom ta' Nażaret. U t-tifel baqa' jikber u jissaħħaħ mimli bil-erf u l-grazzja ta' Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-mulej. Fil-festa tal-familja mqazza illum u dis-sena jinqara il-Vanġelu tal-Gandlora tal-preżentazzjoni tal-mulej li aħna niċċelebraw propju 40 jum wara l-milied fit-2 ta' Frar. U l-idea li nantiċipaw dan il-Vanġelu hija li niltaqgħu ftit ma' Ġuseppi, ma' Marija u ma' Ġesu f'wieħed mill-vjaġġi tagħhom lejn Ġerusalem. Sena minnhom meta nagħmlu din il-festa infakru vjaġġ ieħor meta Ġesu kellu 12 sena u intilef. Sena oħra nagħmlu ir-rakkont
tal-rajja li ltoqgħu mal-familja ta' Nazaret fl-art ta' Betlem. Imma il-Vanġelu li jintażel dejjem ilaqqana ma' dawn it-tliet personaġġi. Ġesu, Liben, Giuseppi u Marija. X'nitgħallmu minn dan il-Vanġelu li qed jiġi propost lilna din is-sena? L-ewwel nett nammiraw il-fatt li Marija u Giuseppi jobdu l-liġi ta' Mosè huma li jafu l-identità ta' din it-tarbija imma għadhom ma femux xi tfisser eżatt il-missjoni tiegħu, jafu li dan huwa liben ta' Alla, forsi xi tfisser eżattament din il-ħaġa ma jafux dan il-mument, u jobdu l-liġi ta' Mosè li tajt li l-ewwel liben irid jiġi moti konsagrat lil mulej. L-ewwel ħsieb li nixtieq nislef din il-festa tal-familja mqazza hija it-talba li fil-familji tagħna ma jonqos qatt l-ispirtu li bih lil mulej ngħidulu grazzi ta' dak kollu li għandna u li anki ngħaddi minnu u ngħaddu minnu. Għaliex fl-ispirtu tal-preżentazzjoni tat-tarbija fit-Tempju ta' Ġerusalemm hemm dan l-att ta' fiduċja li għamlu Giuseppi u Marija. Qed jafdaw lil binhom fidejn Alla u jilqgħu lil binhom bħala rigal ta' Alla. Dan huwa s-sentiment li nħoss kull meta nagħmmet xi tarbija li l-ġenituri tagħha jkunu waslu għall-Knisja biex titgħammet. F'din il-fidi tal-poplu tagħna li qatt joss il-magħmudija tal-uliet ta' trabi tiegħu, jiena nara propju l-istess sentiment sabiħ. Mulej, inti tajtna dan ir-rigal sabiħ. Aħna nippreżentawlek it-tarbija frott l-imħabba tagħna biex tkun nisranija biex intberika tqawwija u tħarisha. Allura nixtieq nirringrazzja lill-ġenituri tagħna li għażlu li jippreżentaw lil uliedhom għall-magħmudija ftit wara twelid tagħhom. U nirringrazzjahom ukoll ta' meta jażlu ismijiet insara jew moħodin mill-Bibja għat-tfal tagħhom. Tajjeb li kultant nispiraw ruħna minn xi artist jew xi xatt tal-isports meta nkun qed nagħmel il-griżma lil żgħażagħ tagħna u jippreżentaw ruħhom bl-ismijiet ikunu rċivewhom 12 sena qabel, ninduna kemm jaffettwaw ħafna fl-għażla ta' l-ismijiet il-bnedmin importanti ta' din id-dinja. Imma mbagħad nitfarraġ ħafna meta niltaqa' ma' ismijiet sbieħ bħal Marija, Giuseppi u tal-Qaddisin li huma wkoll nies importanti ħafna fl-istorja tal-ħajjitna, fl-istorja tal-fidi tagħna. Xi ħaġa oħra li tolqotni f'dan ir-rakkont li smajna llum hija l-preżenza tal-anzjani fil-ħajja ta' din il-familja ċkejkna ta' Nazaret. Iż-żewġ anzjani li jissemmew fil-Vanġelu tal-lum mhuwiex qraba ta' Ġesu, ta' Marija u ta' Giuseppi, huma żewġ anzjani li kienu fit-Tempju jew li kienu mitħla ħafna tat-Tempju. Xmun u Anna. Interessanti ħafna li semanna ifakkarna mal-ewwel fil-mama tal-Madonna għalkemm mhijiex l-istess personaġġ, imma it-tradizzjoni qawwija hija li Sitna Marija kien isimha Anna u l-papa tagħha kien Ġwakkin. Hemm dil-koġidenza ħelwa li din l-anzjana li tiddedika ħajjitha fir-romol tagħha tfaħħa lil Alla fit-Tempju, tirrealizza li din hija tarbija speċjali u tibda titkellem fuq it-tarbija ma' kulħadd.
trottillalla ħajr u tfaħru. Xmun li mnebbaħ mill-Ispirtu Santu jaf li mhux se jmut qabel ma jara il-Messija ta' Iżrael, jaraf f'din it-tarbija tal-koppja fqira is-salvazzjoni, id-dawl tal-ġnus, il-glorja ta' Iżrael. Imma lill-Om Ġesu jgħidilha wkoll li din it-tarbija se jkun sinjal li jmeruh. Minn dawn iż-żewġ anzjani aħna niksbu kliem ta' erf kbir. Imma kliem ukoll li ma jibżax mit-toqol tal-ħajja. Xmun ma jitkellimx biss fuq il-missjoni kbira afdata mill-Mulej Alla lill-Ibnu l-Għażiż ma' l-bniedem, li jkun salvazzjoni, li jkun dawl għal-ġnus, li jkun glorja ta' Iżrael. Lill-ommu jgħidilha dan ukoll irid ikun sinjal li jmeruh. U dan huwa t-tielet ħsieb li nixtieq nislet minn dan il-qari tal-lum. X'jiġifieri meta ngħidu li Ġesu huwa sinjal li jmeruh? L-ewwel nett Ġesu huwa sinjal li ma jimponix ruħu fuqna bil-vjolenza, emmen fija bil-fors. Le, emmen fija li bent Alla mammu l-bniedem, għax tħobbni, għax għaraft li nħobbok. U inti allura liberu li l-mulej tilqgħu jew tmerieħ. Sinjal li jmeruh, sinjal li ma jilqoħx, sinjal li jiġħduh. Ġesu huwa sinjal tal-ħniena u l-imħabba ta' Alla lina. Imma aħna liberi nilqgħuh jew immeruh. U din wkoll tiġri mhux biss fil-ħajja tal-familja, imma fil-ħajja ta' kull wieħed waħda minna u fil-ħajja tas-soċjetà tagħna. Għalina Ġesu, x'se jkun? Aħna nispiċċaw din is-sena u minn hawn ftit sigħat oħra nibdew sena ġdida. Se jkun is-sinjal li mmeruh għax liberi nagħmlu hekk, jew sinjal ta' mħabba, ta' ħniena li nilqgħuh. Kultant aħna nsegwu il-medja, nisimgħu xi fatt traġiku fil-familja, il-vjolenza domestika, l-abbuż. Illum iridu nitolbu biex fil-familji tagħna jikber ir-rispett lejn xulxin, l-għoża fl-imħabba, il-fedeltà li mhix faċli, il-ħniena u l-modrija. Dan li nitolbu llum waqt li nitolbu wkoll l-interċessjoni qawwija tal-familja mqazza ta' Ġesu, ta' Giuseppi u ta' Marija. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, u f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natru waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bagħta taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u mweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nisqar ma'mudija waħda l-maħfra tan-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen.
Fid-dawl ta' din il-kelma ta' Alla llum u tal-festa li qegħdin niċċelebraw, nitolbu b'mod speċjali għall-familji kollha tagħna, għall-familji kollha tad-dinja biex il-Mulej iberikhom bil-faraġ u bil-qawwa tal-Ispirtu tal-imħabba. Nitolbu. Nitolbu għal paċi fid-dinja b'mod speċjali fl-art fejn twilet, trabba, mietu qam il-mewt Ġesu, l-art imqazza b'mod speċjali l-Palestina. Biex il-Mulej farraġ il-vittmi, il-familji tal-ostaġġi u jagħti dawl lil min imexxi biex iwaqqaf il-kefrija tal-ġlied. Nitolbu. Nitolbu għalina biex aħna nilqgħu is-sinjal li huwa Ġesu u qatt ma mmeruh. Nitolbu. Nistieden lil kulħadd mod speċjali anke lil dawk li qegħdin isegwuna permezz ta' TVM u ta' mezzi oħra tax-xandir biex nagħmlu mument ta' silenzju u nitolbu xi grazzja speċjali f'dan l-aħħar jum tas-sena. Nitolbuk Mulej tilqa' t-talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għal-Mulej minn idejk sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Se nofrulek Mulej is-sagrifiċċju tal-paċi tagħna miegħek. Fiċċo kontana nitolbuk li għat-talb tal-Verġni Ommalla u ta' San Ġusepp twetta il-familji tagħna fil-grazzja tiegħek u sliem bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Bih illum idda qudiemna l-emil tal-aġeb tal-fidwa tagħna. Għax beta l-verb tiegħek sar bniedem bħalna, in-natura dajfa tagħna kisbet ġieħ għal dejjem. U bis-saħħa tal-għaqda tiegħu magħna ħibna miegħu fl-istess ħajja bla tmiem. Għalhekk nissieħbu mal-qtejja tal-anġli u b'fer kbir infaħruk kuntennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-Iżrael. Ismewtu l-art mimli glorja tiegħek. Glorja tas-smewit. Imbirek minn ġej fis-sem il-Mulej. Osanna glorja tas-smewit. Qaddis tas-sewint Mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġarat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Xandru bil-ferħ il-nawmin tiegħek, nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arrus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema ekda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna għal ma naħfru l-minu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġri, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. X'tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek. Eħlisni miħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet ta' dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejħa.
Nitolbu. Missier l-aktar ħanin inti tajjixna bis-sagramenti tas-sema. Għamel li nimxu dejjem fuq l-eżempji tal-familja mqazza biex wara t-taħbit ta' din id-dinja nissieħbu magħha fil-ġenna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Rodu ħajr lil Alla. Min issa nawguralkom is-sena tajba u nieħu l-opportunità biex nirringrazzja wkoll lil provinċjal, lil kappillan, lil patrijiet Agostinjani li laqgħuna hawnhekk f'din il-Knisja tas-sew sabiħa ta' Sant'Agustin il-Belt Valletta, magħrufa wkoll għad-devozzjoni għal Santa Rita tal-impossibbli. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-Knisja Parrokkjali ta' Sant'Agustin fil-Belt Valletta. L-ewwel knisja u kunvent tal-Patrijiet Agostinjani f'dan is-sit imorru lura sa mill-bini tal-Belt Valletta, għalkemm il-Knisja li nsibu llum inbniet madwar 200 sena wara. Fl-1968 il-Knisja li sservi wkoll bħala ċentru għad-devozzjoni lejn Santa Rita fil-Gżejjer tagħna bdiet isservi bħala Knisja Parrokkjali. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.